Meta l-erba' filgħodu kompla smigħ fil-qorti fil-każ tal-hijack tal-Afrikija Airways dera l-wieħed mill-akkużati l-avukat Julian Farrugia. L-avukat Farrugia jaħdem fid-ditta legali ta' Jason Azzopardi and Buzietta Advocates. Sa 3 filgħodu Azzopardi kienet jgħid li ma' ħadd ieħor kien avukat tad-difiża f'din il-kawża. Co-representing għalet it-Times of Malta li tkellmet mal-istess Jason Azzopardi. Iżda wara l-kritika ħarxa għal mod kif esponent politiku spiċċa jiddefendi lil min kien involut f'dan il-każ Azzopardi prova jdawwar xi ftit id-diskors. Mal-Malta Today tal-erba' filgħodu qal li ma ħax il-każ iżda qed jassisti lil Patrick Valentino, l-avukat tal-għajnuna legali. Iżda fil-verità Jason Azzopardi daħal bruħu ġismu fiha tant li saħansitra mar il-ħabs ikellem lill-akkużat Ahmed Saleh. U meta wasal il-mument tal-prova, ismih quddiem il-maġistrat l-avukat li der għal hijacker huwa l-istess wieħed li der fexieren ta' kawżi ma' Jason Azzopardi. Azzopardi u Farrugia jirrappreżentaw flimkien il-klijenti għax qegħdin fl-istess uffiċċju jaħdmu bħala tim. Lill-ġurnalisti l-avukat Farrugia qalilhom li ma kienx qed jidher f'isem l-uffiċċju. Iżda tiftixa sempliċi fis-sit tal-Kamra tal-Avukati turi l-avukat Farrugia ma' uffiċċju wieħed jaħdem dak ta' Jason Azzopardi.